Huwa xogħol il-Ministru Carmelo Abela li jressaq provi biex jirribatti allegazzjonijiet magħmula mid-deputat Jason Azzopardi li jorbtuh mal-attentat ta' hold-up li sar fuq l-HSBC lura fl-2010. Dan ħareġ mill-qorti l-4 filgħodu wara li f'April Jason Azzopardi kien sostna lill ministru allegatament il-imħuħ wara l-attentat tal-HSBC għal ħlas ta' 300,000 euro bħala tpattija. Waqt seduta qasira fil-qorti l-avukat tal-Ministru Carmelo Abela Pawlu Lija fittex li jbiddel l-eżitu tal-prova billi argumenta li peress li Azzopardi kien dak li għamel allegazzjonijiet kontra Abela kienu li kellu jipprova l-każ. Dan il-libel is-sokta wara li l-Maġistrat Rachel Montebello kienet ġiet informata li ma kien hemm l-ebda tama li tissolva t-tilwima permezz ta' medjazzjoni. Fid-dawl ta' tali sottomissjonijiet, il-qorti ċaħdet it-talba ta' Carmelo Abela u dikjarat li kien il-Ministru li ressaq il-kawża tal-libel u għalhekk huwa kellu jressaq provi biex jipprova li l-allegazzjoni kienet infondata. Il-każ mistenni jkompli ix-xahar id-dieħel.